filmati ta' Elixir Laġera. Il-qazzi ta' Nannu, BXL 2008 u Minsi. U ħan nitkellem dwarhom mill-lat tal-vjaġġ. Hija tema rikorrenti ħafna fil-żjara kif kif ukoll fil-kitba ta' Elix. U xtaqt nibda din l-istampa. Din hija meħuda mit-terz ta' Rider Waite li huwa set ta' karti tal-logħob tista' tgħidilhom li kien għamilhom għal-ħabta, kienu saru għal-ħabta tal-bidu tal-20 seklu. U din hija l-ewwel karta tal-dek tal-Major Arcana. Jibda bil-ful fejn għandek żagħżugħ illi qiegħed fuq it-tarf tardun. Għandu kollox pakkett jgħadfu ma' bastun fuq daru u qed ħajati l-ewwel pass. Tagħtux każ it-terz bħala li tara xort biegħu nagħmlu ma' l-aħmirijiet. Però kien hemm il-psikologu Jung li kien studja il-ċiklu ta' dawn il-terz. U minnhom kien ara li hemm proċess ta' individwazzjoni fejn il-bniedem jibda vjaġġ pass wara pass u fit-tmiem ta' dan il-vjaġġ jiskopri xi ħaġa minnu. U mbagħad il-vjaġġ jerġa' jibda. U hawnhekk din l-ewwel karta li hija il-żero li fih għandek in-numri kollha, għandek sens ta' ġejjieni sabiħ qed jieħu pass li ma nafx fejn ħajjibtu, però huwa pass li qed jaqtaw mill-ħajja li kellu qabel. Qed jieħdu x'imkien ġdid, x'imkien eċċitanti, x'imkien li ħajħorġu forsi mill-istaġnar li kellu qabel. Dik hija l-karta wiċċa l fuq. Il-karta wiċċa l-isfel bil-magħlub hija kompletament l-oppost. Fejn għandek iż-żagħżugħ illi x'aktarx l-ewwel pass li ħa huwa pass ħażin illi l-affarijiet qed iġor miegħu fil-pakkett mhux affarijiet li ħajuża biex javvanza imma huma affarijiet ma jistax jitlaqhom u anke l-kelb. Il-kelb jirrappreżenta d-domestiċità. Hawnhekk qed jifraħ terġa' il-vjaġġ miegħu bil-magħlub qisu qed iżommu lura. U hemmhekk tidħol waħda mit-temi li rajthom huma ħafna evidenti fix-xogħlijiet ta' Elix, speċjalment meta tqis illi Elix huwa Malti qed jitkellem fuq il-Maltin, qed jitkellem fuq Malta li taraw mappet ta' żmien ilu ta' issa ta' tridu dejjem kienet baqgħet naħseb ħadibqa' biċċa blata f'nofs deżert ta' baħar. Iċ-ċokon tagħha, iċ-ċokon ġeografiku tagħha meta naħseb dwaru hija xi ħaġa ngħadha l-biża'. Għalkemm ma nidirx jiena nħobb niġri nagħmel long distance u darba fett li qed ħanintefa' niġri għal it-triq meta nobżoq pulmun ma nkunx niflaħ niġri iktar u nkun ħanagħmel art nieqaf. U għamilt qisu 3 sigħat u nofs għad-triq. U f'dawn 3 sigħat u nofs għamilt 18 mil. U 18 mil ġifieri samt Malta minn ponta sa ponta u rġajt lura. U hemmhekk tirrealizza ċ-ċokon jien għandi pass ta' xi ħadd ta' 90 sena b'wheelchair u bastun. Ġifieri f'temp ridikolu f'3
sigħat u nofs tara naf tara Lord of the Rings. Imma f'dak il-ħin jiena samt pajjiż sħiħ. Samt pajjiżi. Kemm hawn pajjiżi oħra li tista' tagħmilha dik li hija umanament possibbli li taqsamhom f'darba f'dak it-tip ta' ħin. U dan it-tip ta' ċokol jidher ukoll ħafna meta tqis il-mentalità tal-poplu mbagħad. Ħafna jiddeskrivu Malta u l-Maltin bħala skizofreniċi hemm dik il-mentalità ta' aħna u huma l-mentalità kolonjali għax dejjem il-Maltin kienu oppressati jew maħkumin minn xi ħadd ieħor allura jkun dik il-kriżi tal-identità aħna imma fil-fatt maħniex għax hemm xi ħadd fuqna. Aħna għandna rriedni f'idejna imma fl-istess ħin le m'għandniex. Però dik l-attitudni nara iktar tiġi frott tal-ġeografija tal-post, taċ-ċokol. Hemm differenza bejn post u spazju. Inti meta għandek post, għandek il-post fiżiku, għandek il-post li qed tabita inti, jekk għandek kamra, għandek il-ħitan, għandek id-dar tiegħek, u mbagħad tmur għax-xogħol, u mbagħad tmur diverti huma kollha postijiet fiżiċi li inti qiegħed fihom. Però mbagħad l-esperjenza tiegħek ta' dawn il-postijiet ħassir spazju. Inti l-ewwel darba li tmur post qed tesperjenza b'mod ġdid, qed tara prattikament l-affarijiet fiżiċi. Meta tmur fih darba, tnejn, tlieta, erba', ħamsa, ħallu jkollu sinifikat għalik. U meta għandek ikollok karattru ta' persuna illi mhuwiex sedentarju, dan il-post ħajibda, dan l-ispazju ħajibda joħonqok. U tibda jkollok dik il-ħtieġa li tmur lil il-frontieri tibda tarhom wisq qegħdin mogħok u tibda tfittex il-pontijiet, il-bridges biex inti dan l-ispazju taqsmu tmur x'imkien ieħor. Tibda tivvjaġġa. U il-vjaġġ jista' jieħu forom differenti. Fil-qalb tan-nannu il-vjaġġ jieħu xejra ta' vjaġġ fil-passat. Vjaġġ illi hawnhekk l-ewwel ħaġa li jgħidilna jista' jkun gidba il-vjaġġ fil-fatt. Il-film huwa narrazzjoni għandek il-karattru li qed jitkellem dwar storja li għallu nannuh fuq buż nannuh għandek narrativa ġo narrativa ġo narrativa. U jista' jkun kienet gidba għax fl-aħħar mill-aħħar nannuh kien famuż biex il-verità iġebbidha u jagħmilha toqgħod għalih ma rajtuhx il-film ta' Tim Burton Big Fish li jitratta proprju fuq hekk għandek it-tifel li ma jridx jaċċetta l-fatt li missieru meta kien qed jirrakkuntalu ħajtu kien qed jivvinta, kien qed jigdel. Però meta kitba darba, tnejn, tlieta, erba', ħamsa, issir narrativa. Meta mbagħad jibda jirrepetija xi ħadd ieħor u jkun hemm interpretazzjonijiet differenti, issir mit. F'daqqa waħda il-mit mbagħad isir arketip u hemmhekk tibda tidħol il-verità. Għax minn hemmhekk jibdew joħorġu l-kwalitajiet ta' li jagħmluna esseri umani fl-aħħar mill-aħħar. Għandek fatturi li jidhru mbagħad fil-dak kollu li jsir speċjali fil-letteratura joħorġu. U dan il-vjaġġ fil-passat fil-qalb tan-nannu qed jieħu forma ta' ritratti għandek
għandek jisu slide feature u għandek narratur qed jirrakkonta. Dawn biex inkomplu mat-tema tal-kitba dawn huma ritratti li m'għandhomx x'jaqsmu xejn. Sawejna ma' Alex m'għandhomx x'jaqsmu xejn ma' Mark li huwa narratur, huma ritratti li Alex sab li tom interpretazzjoni u li minna qed jipprova joħroġ tip ta' verità, qed jipprova jmiss ir-ruħ ta' dan il-karattru Malti u minn hemmhekk jipprova joħroġ realtajiet li huma familjari ma' kulħadd jew ma' ħafna min-nies. U dawn huma temi rikorrenti wkoll fil-kitbiet ta' Alex. Hemm storja li f'żewġ isimha Ein Virgil li hija dwar dan il-kittieb illi imur joqgħod il-mellieħa għal ċertu żmien biex jikteb dan il-ktieb tiegħu rigward din il-gwerra li kienet ġrat. Alex fiha jsemmi l-mellieħa, jsemmi affarijiet li ma' familjari, però l-istorja kollha fil-verità ma ġratx. Però fl-ispirtu tagħha hija xi ħaġa li tista' tirrelata magħha b'mod daqs li kieku kienet ġrajja fatwali. Fil-fatt anke fl-aħħar romanzi jew Street Reġgħu saru velenużi dik hija waħda mill-premises tiegħu fejn intalik tal-komplot biex jinqatel Mintoff u minn hemmhekk sawwar storja sħiħa ġrajja sħiħa li għalkemm hija fittizja xorta waħda hija dik il-verità li nistgħu nirrelataw magħha. Fatt semmejt Ein Virgil hawnhekk hija kwotazzjoni minnha fejn jgħid illi jitfgħuni lura fi żmien ieħor dawk ir-ritratti qishom twil iżgħar li għadu għal dinja oħra li tissejjaħ il-passat. Ninġibed iktar lejn l-ġuħ tan-nies li ċċassa lejhom li ħabset ritratt nipprova nippenetra bla fejda distanzi impenetrabbli li jipperduna. Id-distanzi impenetrabbli hemmhekk qed jerġa' jisħaq il-kunċett tal-vjaġġ. U fil-fatt hemm jissemma fl-istorja il-nannu li jkun qiegħed il-port iħares il-bastimenti li ħlin hemm dik ix-xenqa li għal dak li lil mill-pajjiż. U anki fl-aħħar il-nannu, il-bużnannu tan-narratur x'aktar spiċċa fuq il-bastiment tal-Ammiral Hartley. Qed nerġgħu naraw din il-ħtieġa li minn dan l-ispazju daqshekk ristret kun hemm dawn il-karattri li jħossu din il-ħtieġa li joħorġu l-barra minn dan l-ispazju li jisfidawh. Hemm ukoll fatt li meta għandek l-ispazju qed nitkellmu wkoll dwar is-soċjetà, dwar ċerta riti u ritwali u status quo illi għal karattru li jkun sedentarju dawn l-affarijiet fittixhom ikun iridhom ikun irid dik is-sigurtà li jkun jaf x'inhu ġej, se jiġri x'għandu jagħmel. Ikun qed ifittixhom, però xi ħadd illi ma jkollux kwiet fuqu f'ġismu dawn l-affarijiet ikun irid jisfidhom. U propju b'hekk kun hemm din ix-xenqa dejjem iktar. Irrid nesplora, irrid nivvjaġġa, irrid nara x'hemm mhux m'hemmx. Fatt qed niftakar film ieħor The Truman Show ta' Peter Weir fejn għandek dan il-karattru Truman Burbank illi qiegħed jgħix ħajja perfetta. Huwa bniedem sabiħ, għandu mara sabiħa, għandu xogħol perfett, għandu ġirien id-dar tiegħu ma kollox spick and span, ma jonqsu xejn. Però xorta waħda iħoss din id-dieqa f'qalbu li jrid imur lilien, jkollu jħares lejn il-baħar u jgħid irrid nara x'hemm. Eventualment jirrealizza
jippensa illi il-ħajja tiegħu hija kollha fittizja, illi dan id-dinja tiegħu hija set kbir ta' film qegħdin jiffilmjawh huwa reality show. U dik iktar u iktar jiġġalu kun irid jitlaq. Però meta taħsibha l-ħaġa tgħid għalfejn irid jitlaq. Għandu kollox hemmhekk, kollox perfett, kulħadd qiegħed jammirah għax kien ħitt enormi. Għalfejn irid jitlaq, għalfejn mhux kuntent hemmhekk. Ma fl-aħħar joħroġ forsi spiċċa li kien. Imma din il-kilba li jivvjaġġa kienet qiegħda fih. Fil-qalbs tan-nannu toħroġ ukoll il-fatt kemm din il-ħtieġa wkoll hija ħtieġa ribelli. Inti kif semmejt xoqt jirribella kontra s-soċjetà li qiegħda timpriġjonah hemmhekk. U fin-narrattiva ta' Elix, ribellioni toħroġ ħafna fil-karattru tal-Bużnannu li kien labi li ġiet mejjel mill dak li kienet taħseb il-mara tiegħu li kienu ta' backgrounds differenti u l-mara tiegħu ġielet ma' missiera ma' ħadd ma' kollox. Għandu dak is-sens illi ma jridx jaċċetta l-affarijiet kif huma u fil-faġġitu tajba u rebaħ flus u rebaħ xi proprjetà. U hemmhekk il-karattru jieħu xejra oħra għax ovvjament meta tkun qed tara xi ħaġa qed tara narrattiva tkun qed tara s-storja moħħok dejjem qiegħed jiġġudika inti qed iġġib miegħek l-istorja kollha ta' ħajtek u meta tkun qed tara xi ħaġa tkun qed tiġġudika qed tevalwa. U jien ħassejt sa dak il-punt qed ngħid dan il-bniedem vera skifus. Labi ma jimpurtah minn xejn u ġietu tajba. All right, u hemmhekk tixtiequ dak li rebaħ jitilfu. Però r-reazzjoni tiegħu kienet li dak li rebaħ ipprova jagħmilha tajba, ipprova jgħin lin-nies li kienu jgħixu fit-triq tal-mandraġġ li rebaħ, ipprova jikkulturhom, xtralhom biljett biex imorru l-opra u jaraw l-għajda. Jiġifieri hemmhekk tidher illi dan ħanejdulek il-ħażen tiegħu kien bniedem ġenwin. Dil-ħass li jilgħab u ma jagħti każ ħadd ma kienx b'kapriċċ, ma kienx x'aktarx bis-stmerrija jew b'mibeda li ħadd kien ġast il-karattru tiegħu. Bniedem li huwa restless minn ġewwa ma jafx joqgħod kwiet. Fatt mbagħad ġitu ħażina u dan il-bniedem sparixxa. Hawnhekk qed nerġgħu lura għat-tema tan-narrattiva tal-gidba tas-sirmit. Da waħda bdew jaraw kullimkien dan ir-raġel sar trasvestit, mar mal-ammirar Hartley, eżin il-vapur. U kien hemm xi 4-5 storji differenti. U hawnhekk il-gidba li bdiet fil-bidu ħadet xejra kompletament differenti fit-tmiem tal-ġrajja. Alright, u din il-ġrajja hija wkoll vjaġġ biex isib u jattwa l-identità tiegħu. Qabel semmejt il-ċerċ li huma vjaġġ kontinu lejn l-iżvilupp tal-identità ta' persuna. U din hija ġrajja simili fejn l-esperjenzi u deċiżjonijiet li jieħu persuna joħodhom konxjament jew le biex jikber, biex jkun differenti, biex isib, biex jitaqbi xi ftit dik il-kilba ħtieġa li għandu li imur li jmur oltre. Fil-fatt ukoll kienet tema it-tema prinċipali ta'
tal-ewwel xogħol nippubblika lil il-miljien fejn għandek familja li l-missier jixtieq jaħseb li huma ideali, rispettabbli, għandek missier, tifel, tifla, għandek kollox square and fair. Però mbagħad bdew joħorġu id-dellijiet ta' din l-istampa daqshekk sabiħa. U hemmhekk reġa' ħareġ dan is-sens ta' ribelljoni lejn status quo. U pratikament il-novella hija fuq hekk, fuq din ir-ribelljoni u l-vjaġġ personali ta' kull karattru lejn xi ħaġa, tifel lejn l-aċċettazzjoni li hu gay, tifla lejn il-libertà, l-om lejn speċi ta' l-indipendenza mir-raġel tagħha. U kienet tema b'saħħitha ħafna f'dan ix-xogħol. Għallew kont għamilta The American Dream, mbagħad qed ħanibda nagħmilha The Schengen Dream. Ħobbu jgħidu li l-American Dream qiegħda kullimkien barra l-Amerika. Siba l-Italja, siba l-Ġappun, però l-Amerika imma ħafna disillużi biha forsi fadal Miley Cyrus u Condoleezza Rice li jemmnu fiha. Malta kellna l-verżjoni tagħha tal-American Dream. Kellna x-Schengen Dream meta Malta daħlet fl-Unjoni Ewropea f'daqqa waħda il-frontieri l-ispazju der illi ħajitkisser li mhux se jibqa' daqshekk ristrett. U l-Mekka saru żewġ postijiet prinċipalment. Brussell u Lussemburgu fejn dawn saru jirrappreżentaw pratikament flus għax in-nies li kienu morru jaħdmu fil-Parlament Ewropej kulħadd jgħira lihom joffendihom għax għandhom pagi fenomenali, għandek il-libertà li qed titlaq il-pajjiż tiegħek, għandek opportunità aċċettata biex temigra u biex taħdem, opportunitajiet ġodda, esperjenzi ġodda u x'nafien. U dawn iż-żewġ pajjiżi saru jirrappreżentaw ħafna din il-pass lil minn Malta. Iktar minn Lussemburgu, iktar kont inħossa li hija Brussell. Għax l-lider Lussemburgu huwa post vera boring biex tgħix. Fil-fatt ħafna minnhom kienu jmorru Lussemburgu mbagħad jispiċċaw jitrasferxu ruħhom Brussell. U hawnhekk għandna t-tieni filmat BXL 2008. U minn hawn stess nibdew naraw is-sens ta' vjaġġ. Fil-fatt it-title tal-film huwa number plate prattikament. Għandek diġà hemmhekk illi qed itina hint fuq xi ħaġa. Mela hawnhekk hawn xi shots mill-film fejn dawn jikkuntrastaw ħafna. U daħlu xewka fil-kunċett tal-vjaġġ. Għandek ħafna perspettivi hawnhekk li ma jwasslu kien. Għandek il-lines nizlin għal ġo toqba sewda. Għandek triq twila li ma twassal imkien. U din tiġi repetuta diversi drabi. U dawn ix-xogħol ħafna drabi jkunu qed naraw il-karattru miexi. Dan karattru li jekk niftakar sew qatt ma jkun b'ismu huwa karattru anonimu, jista' jkun kulħadd, jista' ma jkun ħadd. U dejjem miexi dan, dejjem miexi qatt ma naraw jasal imkien. Il-case in point meta jitla fil-karozza. Daħal fil-karozza għad bil-qiegħda, mxew biċċa u daqshekk. Qed jistenna f'kantiniera u ħadd ma jiġi. Qiegħed miexi fil-bosk, insomma tal-bosk ħallu għal wara. Imma jifli kollu miexi u qatt ma jasal imkien. Pratikament ħajtu hija sensiela ta' non sequiturs. Għandek
minn hawn sem u daqshekk ma jfisser xejn. It-triq fiha nfisha għandha xejra mitoloġika meta tqis nerġa' mmur lura għall-American Dream għandhom dal-kunċett tal-highway fejn din tieħdok lilin mill-post tiegħek għandek l-interstates li huma t-toroq tal-istat tiegħek u mbagħad il-highway li toħorġok il-barra li fik il-libertà għandek easy rider titlaq fuq mutur u għandek id-dindiemek. Però hawnhekk it-toroq ma jwasslu mkien għandek qisu labirint illi iddur ma tasal imkien. Il-vjaġġ tal-għalbien huwa prattikament inutli. U wkoll jekk tiftakru hemm xott għandek il-katedral, il-kamera nieżla ħin twil u fl-aħħar issib lilu. Qisek għandek qed titfa' xi ħaġa minn fuq, għandek dak iż-żagħżugħ fil-kard qed jagħmel l-ewwel pass fuq l-irdum, nieżel u terġa' ssib dan ir-raġel statiku. Qiegħed hemmhekk il-vjaġġatur li huwa mwaħħal. Mentri jekk anke jekk tqis l-arkitettura tal-katedrali kienet magħmula b'ċertu mod biex ħarsek tifdek minn isfel għal fuq, għall-alla, għas-sema. Dan bil-maqlub, is-sema għall-isfel. U x-xott jispiċċa hemm. U anke fil-bidunet, jekk tiftakru l-ewwel shots li hemm huwa tar-riklam. Għandek dawk il-panels iduru, għandek riklam differenti, però qed iduru bil-vojt. M'hemmx moviment. Hemm il-moviment, però m'hemmx moviment il quddiem. Għandek xi ħaġa ripetittiva dejjem għaddejja. Jikkontrastaw ma' dawk ix-shots wiesa però klaustrofobiċi u jikkumplementawhom ukoll huma dawn ix-shots ta' dal-karattru għaw il-shots ta' fuq, pereżempju, qiegħed kważi qisu sardina ġo Olanda għandu l-kamra qiegħda magħluqa fuqu, għandu l-imbarazz miegħu qisu qiegħed ġogaġġa, għandek dawk shots dejjem qiegħed qed tara qisu qiegħed maqful x'imkien wara l-gradinji, wara s-siġar, huwa bniedem illi avojat jimxi xorta waħda qiegħed ħabsi x'imkien ma irrid joħroġ forsi ma jafx kif imma ma jistax. Fil-fatt, ironika ħafna wkoll il-fatt li f'mument minnhom jgħid li l-ewwel ħaġa li jagħmel imur fuq l-internet u jiċċekkja l-websites Maltin. Issa jekk hemm xi ħaġa li l-fruntieri tal-ispazju tad-dinja wessathom huwa l-internet. Dan xorta waħda dawk il-frontieri reġa' ċekkinhom u qed juża l-internet biex imur lura Malta. Hawnhekk jiġifieri l-istat ta' gżira xejkna huwa sar stat psikoloġiku mhix kwistjoni ta' ġeografija iżjed, mhux kwistjoni ta' fejn qiegħed. Qisu avolja telaq mill-gżira, il-gżira tiġorra miegħu kull fejn imur, saru l-gżira, l-għelu u l-inkapaċità li jimxi quddiem qed iġorra kull imkien miegħu. Fatt ironikament għall-ewwel li Malta daħlet fl-Unjoni Ewropea u bdew tilgħin il-Maltin Brussell u Lussemburgu kien hemm qisu l-ewwel boom ta' blogs. Ġemma għal-bidu kien hemm letteralment tużżana blogs Maltin, toddhom fuq id waħda u forsi jibqalek iż-żejda wkoll. Però kien hemm ħafna minnhom ta' immigrati, pereżempju ta' Sandro Zerafa, ta' Jacques Zammit, ta' Tony Sant,
Pierre Mejla, dawn kienu kollha Maltin li emigraw, però xorta waħda ħassew din il-ħtieġa illi iżommu kuntatt mal-Maltin. U niftakar ukoll illi kien hemm din iċ-ċerta insistenza illi jiktbu bil-Malti. Kellhom din ir-rieda, kellhom dan il-bżonn li jiktbu bil-Malti. Niftakar din diskussjonijiet għax ħadd kellu blog bl-Ingliż pereżempju mbagħad beda jħor bil-Malti. U din li kienu qed jippruvaw isibu termini bil-Malti għal affarijiet ta' internet. Pereżempju kien hemm Twani Kassar għal il-ħolqa il-link affarijiet kif ħadd ispelli blog jekk hux ġie waħda jew tnejn x'tgħidilhom min jibblogja mhux bloggisti, bloggerja, bloggajra. Kienu jkun hemm diskussjoni sħaħ fuq dawn. U kienu affarijiet illi ġejjin minn nies li inqatgħu minn Malta, però xorta waħda kienu qed iħossu dik il-ħtieġa li naħseb kienet lil minn nostalġija, tkun xi ħaġa iktar lejn Malta, lejn il-pajjiż, mhux qed ngħid li dan huma riflessjoni ta' dal-karattru, imma kien hemm din iċ-ċerta ħtieġa illi iżżomm kuntatt mal-Eru, il-frontieri avolja fetħuhom xorta waħda rridu jżommu dan ċertu kuntatt magħhom. Ħaġa oħra li kienet tiddejqu dan il-karattru hija l-fatt li kien anonimu. Malta billi hija gżira żgħira, kulħadd qiegħed fil-but ta' kulħadd. Fil-fatt, jinġieli nħoss nistramb ħafna pereżempju. Jitla' xi ħadd fuq Facebook, nara l-profile tiegħu u ma narax mutual friends. Xi kultant taħsabni kif jista' jkun. Għandek popolazzjoni inqas minn nofs miljun. U mbagħad ukoll tiġri bil-magħlub. Tkun qed tissindik għal xi ħadd fuq Facebook għax xi ħadd għal ċara fuqu, tmur biex tagħmel żmien bieħda u mbagħad tara ten mutual friends u say oops, għandi tmejl b'dan bniedem għandna link. Però dak karattru dik dejqtu ħafna l-anonimità. Jiġifieri ħadd ħtieġa li jitlaq mill-pajjiż, però xorta waħda għandu dik ħanejdulek ħtieġa sedentarja fih. Ma jafx x'inhu l-iskop ta' dan il-vjaġġ tiegħu, forsi ma kienx jaf għal x'inhu dieħel eżattament. Fil-fatt imbagħad jiġri xi ħaġa fuq it-tren meta jkun sejjer lejn il-bosk. Fix-xena fuq it-tren jkun qiegħed bil-qiegħda, qiegħed iħares lejn it-tieqa u hemm voice over għaddej ta' ħsibijiet tiegħu. Iktar ma jgħaddi żmien, il-ħsejjes tal-ferrovija iktar jiżdiedu sakemm lejn l-aħħar qas tinduna x'inhu jgħid ma tkunx qed tifhem. Għandek fej l-individwa jibda jifframmenta ruħu jew jiddiżintegra naqra għandek il-ħsieb tiegħu li m'għadux daqshekk b'saħħtu. Din tidher ukoll fis-slide ta' fuq, ma nafx kemm tidher minn hemmhekk. Ħadet fil il-karattru qiegħed hemmhekk kien hemm dissolve fejn għandek xogħol illi kanġi ġol ieħor u dawn id-dissolves
Dik hija l-ewwel waħda li naraw f'BXL 2008. Il-bqija dejjem cuts kienu minn xhiena għal oħra. Hemmhekk naraw l-ewwel episod. U kompli jisħaq il-fatt li hawn l-individwu qiegħed jifframmenta ruħu, qiegħed jiddisintegra. Fatt hawn dan ix-xogħol ukoll huwa miexi fuq il-xatt tax-xmara u huwa rifless hemmhekk. Rifless li huwa mżelleġ għandna xogħol hawnhekk ukoll fejn il-fattizzi tiegħu qegħdin jisparixxu nara. Hemmhekk il-vjaġġatur qed jitlef l-iskop, qed jagħta qalbu, qed ħossu inutli dal qed jagħmel dal qed jgħix. Hemm ukoll fix-xena tal-forza kuntrast qawwi fil-ħoss. Meta konna qegħdin Brussell kien hemm il-ħin kollu ħsejjes għaddejjin, ċekċiku, trasport u nies jitkellmu. Hawnhekk fil-foresta mbagħad il-maqlub. Kwiet kważi estrem, xi għasafar u ħaġa li rrid ukoll dak ngħid. Meta kien dieħel fil-foresta kellu il-bastun f'idu u kellu basket. Qed nerġgħu lura għat-third part tal-pup kellu l-bastun il-basket. Hawnhekk il-vjaġġ tiegħu ħa dimensjoni oħra. Hawnhekk mar fil-foresta mar f'dinja separata. Qiegħed l-ispiritualità tal-vjaġġ hawnhekk qed tiġi highlighted iktar. Sakemm fl-aħħar isib il-famuż ajruplan li forsi huwa parodija tal-ajruplan li ġabu Brussell. Għandek ajruplan ma jaħdimx. Ħadem l-ajruplan li ġabu Brussell taħt dak li kien qed wedu il-ħolma ta' Schengen attwat ruħha xtara l-biljet lura għal Malta għal fuq meta kien qiegħed jitkellem fuq it-telefon. Jiġifieri dan il-kartru forsi ħass il-ħtieġa illi jser il-fruntieri tal-gżira, però fl-aħħar mill-aħħar l-spazju enormi li mexa fih qed jibilgħu ftit. Fil-fatt lejn l-aħħar nerġgħu naraw l-istess xogħol però mhux qiegħed fil-qiegħda. U kien qiegħed bejn is-siġar kien serdem. Prattikament il-foresta belatu hemmhekk. Il-weda li forsi ħass jew sema li Brussell, Lussemburgu li titlaq minn Malta li temigra l-vjaġġ ħajrendilu xi ħaġa lura. F'dan il-każ jidher li kien diżappunt kbir. U bħala karattru dan huwa anti-eroic. Għandek il-karattru illi qiegħed jitlaq mid-dinja tiegħu, qiegħed imur f'post alien u s-soltu dan l-eroj jiġi lura u jkollu xi ħaġa x'jagħti lill-pajjiżu jew erf jew teżor jew tkun li tkun. Però jkollu xi ħaġa x'jirendi lura minn din l-esperjenza. F'dan il-każ ma tantx jidher li kien hemm xi affarijiet seta' jrendi. Din l-istorja Alex komplija Isrif tal-Welenużi fejn il-karattru prinċipali ġie lura Malta minn Brussell. Hawnhekk tfajt kard oħra mid-deck ta' Rider-Waite. Din hija l-aħħar kard la Major Arcana. Ġifieri dan jibda bil-Fool, għandek proċess ħieħ,
għandek il-karti kollha u tispiċċa b'din. Din hawnhekk jekk taraw l-istampa hija armonjuża ħafna. Għandek figura ċentrali, għandek 4 figuri oħra madwarha, simboli tal-Evanġelisti, u qiegħda tidher il-distanz tagħha qisha bħal tal-irxox fi għandek rebħa, għandek xi ħaġa illi ħadd ir-riżultat tagħha, xi ħaġa fil-feeling, xi ħaġa li tħossok aħjar wara li tkun għamilta. Dik meta tħares il fuq, meta tħares bil-maqlub hija storja differenti. Hemmhekk ifisser illi l-individwu imwaħħal f'ċirku vizzjuż. Din għalkemm hija l-aħħar karta dik tfisser il-bidu taċ-ċiklu li jmiss. Terġa' tibda bil-ful u terġa' tagħmel il-proċess kollu mill-bidu. Però bl-esperjenza u bl-arfi ta' dak kollu li tkun għaddejt minnu qabel. Hawnhekk le, hawnhekk inti ma tarafx dak li tkun ħadd. Hawnhekk forsi tibqa' fuq lat materjali, allura teħel f'ċirku li ma jwasslek imkien. Bħal panels ta' reklam iduru, bħal karattru miexi ma jasal imkien. Mek jisu weħel fluk. U kull fejn imur dejjem qed isib ħajt ma' wiċċu. Fil-fatt dak li ġara lill-karattru ta' Srib Sarogalenuzi fejn ġie lura minn Brussell, però ma kellu xejn x'joffri lhom, infatti ġie lura u kull ħaseb li ħajsib l-affarijiet differenti. Fil-fatt kienu differenti, però kienu għall-ar li ħasebu ipprova jerġa' mat-tfajla li kellu. Xejn kellu tifel, kellu bil ġdid, però xorta weħed. U fil-fatt il-romanz jintemm bil-karattru fuq vjaġġ ieħor. Il-miġġa lura lejn pajjiżu ma ħadmitx. Kellu bżonn li jivvjaġġa il-ħajja sedentarja. Il-ħajja sedentarja f'dan il-każ kienet qed taħdem kontri, kienet iktar qiegħda tkissru milli tgħinu. U infatti jieħu t-tifel tiegħu u jibdew vjaġġ ieħor. Minsi jitratta tip ta' vjaġġ ieħor li huwa iktar espliċitu fl-interjorità tiegħu bħala vjaġġ. Il-kelma stess minsi hija kelma kera ħafna għax tgħid xi ħadd miet għandek il-memorji tiegħu, għandek il-kbira, għandek xi ħaġa xi żommu ħaj fil-ċirku ta' ħbieb ta' familjari tiegħu, ma xi ħadd minsi hija ġiet ikkanċellata l-eżistenza kompletament. Fil-fatt il-filmat kollu għandu atmosfera eleġijaka ħafna ta' xi ħaġa li xi ħaġa kif taqbad xi ħaġa Ingliż doom, li xi ħaġa li qiegħda hemm qiegħda fuqek ma tistax taħrab minnha, però dejjem qed issegwik, qisu dellikraħ li dur fejn iddur dejjem ħassibu mwaħħal miegħek. U wkoll huwa l-iktar wieħed illi huwa espliċitu fejn jitratta l-aspett mitoloġiku tal-vjaġġ għax narrativa bħala plot hija nixfa ħafna jkollok tiddeskrivi x'ġara ma tantx hemm xtejt għandek karattru sapruħu x'imkien, imur x'imkien ieħor joqgħod idur, jiltaqa' ma' nies, m'għandekx plot b'saħħtu.
Però għal xi raġuni dan il-filmat fakkarni ħafna f'dan il-film Solaris ta' Tarkovsky. U waħda mill-affarijiet li ntqal f'dan il-film, ovvjament is-subtitle ma nafx ma jekk nafdaw is-subtitles, we don't need other words, we need mirrors. U hawnhekk kif qed il-vjaġġ qed jieħu xejra ħafna iktar interjuri fejn għandek individwu li qiegħed fi vjaġġ però huwa vjaġġ lejn innifsu. Hawnhekk ma jistax jaħrab li għandek xi ħaġa dieqa fik, għandek problema tmur fejn tmur, li ħadħodha miegħek. Għandek il-kontradizzjoni ta' naraw fil-film ta' Hitchcock North by Northwest, għandek ix-xena ta' Cary Grant qed jaħrab fil-beraħ, però beraħ hemm xejn u ma jista' jmur imkien. Avolja huwa kullimkien void m'għandux fejn imur qed iħossu priġunier fil-beraħ. Għandek dak il-kuntrast. Fil-Minsi wkoll ħarġu ħafna il-temi rikorrenti fil-filmati ta' Alex. Fil-fatt shots, għandek il-perspettiva li tieħu fil-fond tal-iskrin, għandek il-karattru li dejjem jimxi, karattru li għandek ix-shots moħdin minn wara l-freeway, it-tieqa li rajna fil-qalsit tan-naqnu, hawnhekk fejn hemm l-arkati ma nafx derriġ ċara, fuq hemm il-karattru l-vjaġġatur u taħt hemm il-karattru ta' Alex li għandek l-iskrin maqsum min-nofs u għandek żewġ figuri jirriflettu xulxin li hija simili ta' BXL 2008 fejn għandek il-karattru miexi fuq ix-xatt u r-riflessjoni tiegħu taħtu. U hawnhekk il-ġdid ix-xena tal-foresta hija verżjoni żdinga ta' BXL 2008 wkoll ix-xena tal-ajruplan lejn l-aħħar. Hawnhekk ukoll hawn xi ħaġa li rajniha qabel il-karattru bil-bagalja. Għandek il-karattru bil-Brussell, għandek il-bagalja. Għandek il-ful fit-territ bil-bagalja. Hawnhekk qed tkompli jisħaq il-tema tal-vjaġġatur. Però hawnhekk l-ambjent huwa importanti ħafna. Huwa ambjent stillat, huwa kompletament splodut fejn qed jiffilmja. Li jirrifletti ħafna l-interjorità tal-karattru. Hawnhekk mhux qed naraw karattru qiegħed f'ambjent normali u mhux qed jaħdem hawnhekk il-landscape huwa espliċitu ħafna u anke l-kwalità tal-istampa għandek il-kuluri kważi jridu il-kontrast tagħhom irid jifqa' l-istampa fejn ir-realtà saret iperreali kważi fejn għandek xi ħaġa familjari però xorta waħda tistona. U fatti fakritni wkoll f'novella oħra tiegħu f'Art il-Waqfin li għandek dan il-karattru li qiegħed jgħix f'ambjent fejn kollox huwa wieqaf, ambjent surreali, xejn apokalittiċi forsi, imma l-iktar surreali fejn kollox huwa wieqaf u l-unika ħaġa ħajja li hemm iddur fih. Hawnhekk il-karattru ta' Charlie prattikament qiegħed jagħti espressjoni viżiva tal-frontieri. Hemmhekk qisu ħareġ qisu għadu kif qasam frontiera li waqgħet wara.
jisu qasam bridge, bl-Ingliż burn your bridges. U hawnhekk hekk jisu għamel għandu balla ġebel warajh, sa fejn nafu milli nistgħu naraw m'hemm xejn wara dak il-nifs ġebel u ġast sa ruħu hemmhekk. U minn hemmhekk ħajibda l-vjaġġ. Però f'dan il-vjaġġ il-vjaġġatur għandu gwidi jisom jiltaqa' ma' dak il-bniedem li huwa interpretat minn Alex jisu single kera, jisu għandu ċertu awtorità u ċertu proprjetà wkoll hemmhekk. Jisu tiegħu ħdejh u ddieħ ċavetta li ma nafx għal xiex jintużat forsi biex jifhem bagalja. Ma bibin kienu kollha miftuħ diġà ma rajniex jużat iċ-ċavetta. Infatti mbagħad meta jiltaqa' mal-karattru ieħor li prattikament hawnhekk il-ċali qisu relay race, kulħadd jgħaddi wieħed il-ieħor. Alex għaddi dan sosset il-karattri l-oħrajn. Meta jiltaqa' miegħu dan ċali fidejh għandu għaxar fil-bagalja, għandu karta li tista' tkun mappa li ma naħsibx iktar għandi ħadd l-impressjoni li hija xi jittra xi indirizz. U qed jistaqsi lil dal-karattru informazzjoni dwarha u dal-karattru qed jigwidah għandek din il-sens ta' jisu vjaġġ dantesk fejn għandek dan il-bniedem li huwa miexi f'dan l-ambjent li huwa ostili u mhux ostili ma huwa ambjent stramp huwa ambjent foreign ħafna għalih u qed jipprova jifhem x'hemm madwar x'inhu jiġri. Però jisu l-ambjent imbagħad jibda jirbaħ. Hemm xena fejn il-karattru ta' ċali jibda jiġri ma' kull imkien. Qed jidħol minn bibien, joħroġ minn oħra, minn twieqi, idur u again hawnhekk hawn il-karattru li huwa magħluq huwa issikkat huwa mitluf fil-vjaġġ tiegħu stess. M'għandux idea x'inhu jiġri, m'għandux idea fejn tmur qed iħossu panikjat u qed idur fil-vojt. U fil-fatt fakkartni f'din dan il-film ta' Escher fejn għandek il-karattri li jiduru l-emmula u però fl-aħħar mill-aħħar ma qed jaslu kien. U ukoll il-minsi l-istampa tiegħu fil-fatt ukoll għalhekk fl-ħart Solaris tan l-impressjoni ta' xi ħadd li huwa priġunier ta' memorja jew ta' avveniment li ġara f'ħajtu u ma jistax jifhem. U dan huwa vjaġġ biex propjament jipprova jifhem. Ma naħsibx li l-karattru kien konxju minn dan li qed jiġri, ma kienx ħanibda dan il-vjaġġ biex nipprova nifhem minn xi għaddej. Sapru din is-sitwazzjoni u miexi istintivament, però il-fatt li għandek ħafna bibien, ħafna twieqi msakrin ma jwasslu kien, għandek dal-feeling illi huwa priġunier ta' emozzjoni ta' ġo fih stess, anki meta tqis il-karattri huma kollha sa ċertu punt riflessjoni tiegħu, apparti wieħed huma kollha libsin l-iswed. U ħafna drabi naraw ix-shots fejn qegħdin jew jirriflettu xulxin jisu ġomera, jew inkella jkollok close-up shot u mbagħad figura xkejkna mixja jisu din ġiet assorbita mill-karattru ieħor. Jisu kollha verżjonijiet tal-istess persuna.
jew forsi emozzjonijiet ġol il-persuna li għadha ma rfitx x'inhuma. Nek niltaqa' ma' dan żewġ karattri wkoll. Dan huwa l-unika karattru li mhuwiex liebes l-iswed u bil-Malti jiffrikjani għal karattru għax l-ewwel għandu ħarsa intensa ħafna u qisu qiegħed hemm qassa qisu l-uniku wieħed li jaf verament x'inhu qed jgħid. U kull meta jiltaqa' miegħu il-vjaġġatur dejjem qed iħares lejh dik iċ-ċerta għarfien ta' x'inhu jiġri jew għall-inqas jekk ma jafx x'inhu jiġri jaf minnu dan il-vjaġġatur jaf eżattament minnu jew inkella x'jirrappreżenta. Il-mara minnaħa l-oħra tipprovdi kuntrast qawwi lejn ix-xejra li ħadd fil-mat s'issa. Hija stusa, hija ferħija, qiegħda tidħaq u qed tagħmel xi ħaġa s'issa karattri li tħajna magħhom u hekk jew qed jistrieħu ma' ħarblu jew mixjin bil-vojt di kienet qed tagħmel xi ħaġa. Xi jirrappreżentaw dawn iż-żewġ karattri m'għandix idea u naħseb laqas huwa lok illi tkun taf eżattament xi jirrappreżentaw għax dak il-mod tkun qiegħed tirrestrinġihom. U meta għandek karattri li qed jippuntaw daqshekk lejn arketip lejn xi ħaġa mitoloġika jekk ittihom sinifikat tihom formula dan ifisser hekk qiegħed toħtolhom. Fil-fatt naħseb iktar ħaġa importanti fihom dan il-karattri hija l-emozzjoni li qed iġibu magħhom u r-reazzjoni tal-karattru ta' Charlie Leo. Għandu ħafna espressjonijiet fihom il-vjaġġatur li qiegħed jinħasad jiltaqa' ma' xi ħadd qed jinħasad. Xi kultant jinħasad b'mod mhux int minn int imma ara minn hawn x'int tagħmel hawn. Però f'dan il-każ qisu nħasad b'mod negattiv. Fil-fatt meta jiltaqa' magħhom l-ewwel darba jaqbad dawar jemmu jiltaqa' il-barra. Din is-sekwenza li naħseb tipprovdi xi ftit taħjil ta' x'inhu jiġri. Hawnhekk għandna shot lejn dan il-bieb li għandu żewġ seratizzi mal-ġenb li jiena fakruni ħafna f'tempju xi ħaġa li hija sagra, xi ħaġa li tmur lil mill-fiżiċità tagħha. U fil-fatt din is-sekwenza tkompli mbagħad l-ewwel għandek ix-xogħol jaqaf fuq, mbagħad jiżżumja l-affarijiet, mbagħad għandek tissolv għal kamra oħra la saqaf u għandek ix-xogħol niżel l-isfel. Jiffoka fuq toqba u jibda xogħol ieħor jerġa' minn fuq f'post differenti u jerġa' jinżel l-isfel. Mbagħad hemm xogħol fuq bieb b'katina. U eżatt wara x-xogħol bil-bieb katina naraw il-karattru tal-mara qiegħed jitfa' ġo banju. Kif ħatta din għandek hawnhekk qed jurina li fil-fatt dan il-karattru huwa mejjed. U forsi laqas biss jaf li huwa mejjed. Il-fatt li qed titfa' trab bil-pala ġo l-banju fakkarna ħafna f'xi ħadd qiegħed jimla qabar. Il-banju qisu debut. Jista' jkun li l-karattru tal-vjaġġatur peċali kommetta suċidju pereżempju u qiegħed f'dan il-vjaġġ biex jaraf eżattament x'għamel u jipprova jaċċetta l-kundizzjoni ġdida tiegħu. U minn hemmhekk ikun jista'
ma nafx jista' jiġi wara vjaġġ bħal dan, jiena nsib serħan jibda vjaġġ ieħor. Ma nafx. Fil-fatt Minsi mbagħad jispiċċa din ix-xena fejn għandek il-karattru qiegħed barra, qiegħed bil-qiegħda jidher eżawst, jidher li qata' qalbu u toħroġ selina l-karattru tal-mara u tistiednu biex imur ġewwa magħha. Again, li bħal karattri bħal figuri tal-mara u tar-raġel u tal-gwidi tissuġġerixxi ċertu affarijiet, però ma tippinpointja l-ebda waħda fuq l-oħrajn. X'ġar hemmhekk, daħal u sar parti minnhom, daħal u kien bidu ta' vjaġġ ieħor, daħal u reġa' beda ħajerġa' jibda mill-bidu għax ma aċċettax jew ma rafx x'ġara. Dawn huma kollha possibbiltajiet illi matul Minsi huma ħtintjati, però kif qatt ma jkun hemm dik xi ħaġa li tgħidlek hekk ġara u teskludi l-affarijiet l-oħra qabel. Dak kien tmiem fil-verità il-proċess, il-vjaġġ qatt ma jispiċċa sakemm individwu ma jiddeċidix li jitfa' l-ankri u li jara għajnejh u ma jħares lejn imkien iktar. Il-vjaġġ ħajbqa' għaddej, mhux qed ngħidlek biex niġġudika hawn nies li jħossu din il-ħtieġa li jridu jaqsmu l-frontieri, li jridu jirribellaw, li jridu jisfidaw is-soċjetà, mentri hawn nies illi dawn l-affarijiet ma jriduhomx u għandhom kull dritt. Il-problema hija li kikun hawn ħafna minn dawn in-nies u mbagħad is-soċjetà ssir sterili. Għax imbagħad m'hemm xejn illi jinċita, m'hemm xejn illi inigges il-dan status quo, allura jekk m'għandek xejn kontra xi tiġġieled, inti ma tistax tikber. Inti jekk kollox għaddejlix l-affarijiet jimmuffaw, irid tkun hemm moviment li jkollu. Fil-fatt jekk irridu naraw dawn iż-żewġ lati mill-lenti ta' dawk il-filmat li rajna. Għandna dak il-vjaġġ fil-passat li l-istorja ntqalet repetit ruħha, min jaf x'qal in-nannu lin-neputi, min jaf in-neputi x'qed jivvinta u min jaf il-verità x'ġara. Għandek il-vjaġġ kontinwu tal-mit, tal-istorja, tan-narrativa baqgħet għaddejja. F'BXL 2008 għandek narratur, il-karattru mhux il-narratur. Il-vjaġġatur illi weħel qiegħed flub li donnu ma jistax joħroġ minnha u dik kienet il-qofol tagħha li l-għandu jinqabad fiha. U f'Minsi għandek il-vjaġġatur li qed jipprova jfittex isib lilu nnifsu forsi titlu Minsi jirreferi għal ħsess nesa lilu nnifsu nesa minnu kien vjaġġ lejn l-identità tiegħu.